Iż-żmien fejn ġnien isir billi taqbad art tħawwel 4 siġar u barra bid-daqq spiċċa. Illum permezz ta' Project Green ġnien jew spazju miftuħ qed jgħaddi mingħajr bil ħafna aktar estensiv. TVM News kellem ma' Chief Operation Officer ta' Project Green, il-Perit Beverly Costa, li tispjega li l-proċess huwa wieħed li jieħu konsiderazzjoni ħafna aspetti. Meta nkunu qegħdin niddiżinjaw proġett, aħna nkunu qed inħarsu lejn l-ekosistema u reżiljenza għall klima u anke l-well-being tan-nies. Il-well-being mhux biss dak fiżiku imma anke mentali. Ġifieri meta aħna jingħatalna biċ-art, jekk insejħula hekk, aħna l-ewwel nibdew billi nagħmlu scanning tal-erja f'dik iż-żona. Is-Sinjura Costa spjega x'jiġifieri l-scanning taż-żona. Naraw l-art x'toffri, ġifieri kif inhi tip ta' art x'inhi jippermetti x'jista' jsir hemmhekk u flimkien mal-komunità nibdew niddiżinjaw din l-art. Ġifieri aħna mhux lantana li nagħtu biċċa art lin-nies imma nkunu qegħdin nagħmluha man-nies. Hija qalet li l-istess tim imbagħad jibda l-ħidma fuq il-proċess aktar amministrattiv bħal applikazzjonijiet, permessi u procurement. Tkompli tispjega kif la darba jibda l-proġett ikun hemm attenzjoni fuq karatteristiċi li jagħmlu l-proġett aktar sostenibbli. Pereżempju, jekk ħanuża li jekk il-ġnien ħajkollu d-dawl, jien mhux se naqbad orrajt mort sibt id-dawl irid nara li l-materjal huwa sostenibbli li d-dawl jagħti l-isfel u mhux il-fuq għaliex jagħmel ħsara lill-insetti, l-asafar, ġifieri nidħlu f'dak id-dettall. X'tip ta' speċi l-istess, ġifieri naraw li l-ispeċi jkunu indiġeni, ġifieri dawk li huma lokali. B'kollox ma' Project Green jaħdmu madwar 20 persuna bħala periti, quality u land surveyors kif ukoll xjentisti li huma kollha parti minn dan il-proċess.